Il-Papa Franġisku milux ħafna ħabbar jew xandar jew ippubblika ittra apostolika illi hu semmija Aperu et Illis. Din il-ittra apostolika ta' il-forma ta' dak li nsejħulu motu proprio bil-Malti il-żewġ kelmiet ifissru fuq inizjattiva personali tiegħu. Mela l-ewwel net motu proprio, jiġifieri mhuwiex frott dan id-dokument li l-Papa ħreġ, mhux frott ta' sinodu pereżempju, bħalma kien frott ta' sinodu l-enċiklika jisimha Verbum Domini, jew inkella mhuwiex frott ta' konċilju iktar u iktar, pereżempju bħalma kienet Dei Verbum, jew id-dokumenti kollha tal-konċilju, imma motu proprio, jiġifieri fuq inizjattiva personali tal-Papa. U l-Papa f'dan id-dokument stess jgħid illi din ġiet wara talba mhux ta' movimenti ekklesjali jew inkella gruppi ta' knisja jew knisja f'parti partikolari tad-dinja bħal pereżempju s-sinodu li għadu kemm sar dwar l-Amazonja, imma minn talbiet li saru mill-poplu ta' Alla, minn xi wħud mill-poplu ta' Alla, biex il-Papa jwaqqaf ġurnata jum apposta bħala jum iddedikat lill-kelma ta' Alla. Motu proprio allura fuq inizjattiva tal-Papa nnifsu wara li sema dawn it-talbiet għal dan il-jum, għat-twaqqif ta' dan il-jum. Aħna nafu li il-Papa għandu ħafna fiċ-ċentru tal-Ministeru ta' Papa tiegħu ta' Isqof ta' Ruma u tal-Kap tal-Knisja Kattolika fid-dinja kollha il-kelma tal-Alla, il-Bibja. Anke pereżempju allura jagħti importanza partikolari lill-omelija li hu jagħmel f'kull qudiesa li għaddes li jippresidi propju f'Santa Marta. Mela motu proprio jiġifieri fuq inizjattiva tal-Papa nnifsu. Il-ġurnata li fiha ippubblika din il-ittra apostolika kienet it-30 ta' Settembru, jiġifieri il-ġurnata li tfakkar il-mewt ta' San Ġlormu. Kif nafu San Ġlormu kien segretar tal-Papa San Damasu fis-seklu 4 il-Papa batu propju fl-Art Imqazza biex jitgħallem il-Ludi u il-Grik ħalli jkun jista' jaqleb il-Bibja mill-ilsna oriġinali l-Ebrajk, il-Ludi, l-Aramajk u il-Grik għal-Latin, illi dak iż-żmien u baqa' sal-Konċilju Vatikan it-tieni il-lingwa uffiċjali tal-Knisja. Allura San Ġlormu illi għamel dan ix-xogħol kbir ħafna u importanti ħafna għall-Knisja, l-ittra apostolika ġiet ippubblikata propju f'dan il-jum. Ma ninsewx pereżempju dak li kiteb f'wieħed mill-kummentari San Ġlormu nnifsu min ma jafx l-Iskrittura ma jafx lil Kristu Ġesu. Allura l-importanza ta' dan il-jum. Barra minn hekk, il-tifkira ta' San Ġlormu wkoll tatina hekk is-sens tal-Knisja li tqarreb il-kelma tal-Alla, ovvjament li nkitbet l-ewwel bil-Ludi bl-Aramajk u bil-Grik, lingwi li llum ftitu ma' dawk li jafuhom. Biex tqarreb il-kelma tal-Alla miktuba oriġinarjament b'dawn il-lingwi lejn il-poplu tal-Alla. Xuwa il-kelma tal-Alla għal poplu, mhux għal xi grupp ta' nies privileġġjati li għadu jistudjaw dawn il-lingwi u li jafu kif jinterpretaw il-Bibja l-Iskrittura. Fil-paragrafu 3 ta' din l-ittra apostolika Aperu et Illis, il-Papa jgħid li t-tielet ħadd matul is-sena ikun iddedikat għal jum il-kelma tal-Alla. Saħna nafu diġà u anke parroċċi anke f'Malta stess li għadhom jiċċelebraw jum il-Bibja. Il-Papa qiegħed jiftaħ ftit din l-idea, mhux b'jum il-Bibja biss mela l-kelma tal-Alla miktuba, imma jum il-kelma tal-Alla. Il-Bibja tagħtina l-kelma tal-Alla imma modi oħra strumenti oħra kif il-kelma tal-Alla tasal għandna, mhux biss bil-Bibja, pereżempju fil-liturġija innifisha.
fit-tal personali, fid-discerniment komunitarju, pereżempju fil-lezzjo divina wkoll, u modi oħra kif il-kelma tal-Alla tasalanna. Il-Papa jrid li dan il-jum ikun iddedikat mhux lill-jum il-Bibja, mhux bħala jum il-Bibja biss, imma wkoll bħala il-jum il-kelma ta' Alla. X'għandu partikolari dan il-jum, ġifieri t-tielet ħadd fi żmien matul is-sena liturġika. It-tielet ħadd jiġi bejn wieħed u ieħor fuq l-għadba tal-festi tal-miliet li nkunu għadna kemm iċċelebrajna. Allura, qegħdin ngħidu it-tielet ħadd ta' matul is-sena wara li nkunu ċċelebrajna il-festi ta' meta li ben Alla sar bniedem, l-inkarnazzjoni ta' Ġesu. Imma aħna nafu anke mill-Evanġelju ta' San Ġwan li Ġesu huwa il-verb ta' Alla li sar bniedem, il-verb ta' Alla, l-kelma ta' Alla li saret laħam, inkarnat saret bniedem. U nafu wkoll il-kelma ta' Alla jiġifieri dak li Alla għandu f'moħħu u f'qalbu għall-bnedmin. U dan jesprimih b'tant modi fl-aqwa mod tiegħu billi bat lill-Ibnu l-waħdini bħala bniedem bħalna inkarnat. Allura il-pjanijiet ta' Alla, ir-rieda ta' Alla għall-bnedmin, dak li Alla jixtieq għall-bnedmin, saru tant konkreti f'Ġesu Alla li sar bniedem. U dan iwassalna biex naraw iżjed l-importanza tal-kelma miktuba ta' Alla, tal-kelma ta' Alla fil-fatt. Barra milli qegħdin ngħidu it-tielet ħadd tas-sena jiġi eżatt wara l-festi tal-inkarnazzjoni ta' Ġesu ta' Alla li jsir bniedem, qegħdin ngħidu wkoll li huwa iż-żmien ordinarju ta' matul is-sena. Għax il-kelma ta' Alla mhijiex il-kelma ta' Alla biss għal festi, għal ġranet importanti, għal ġranet partikolari. Qegħdin ngħidu l-Papa jixtieq li tkun wieħed mill-ħdud ta' matul is-sena, żmien ordinarju ta' matul is-sena, ifisser li l-kelma ta' Alla hija dik l-akkumpanjament li Alla jagħti lill-bniedem permezz tal-kelma tiegħu anka fil-ħajja ordinarja, fi żmien ordinarju. Is-Salm 119 jgħid il-kelma tiegħek mulej hija fanal fil-mixja tiegħek. U allura il-fatt li tiġi matul is-sena f'wieħed mill-ħdud ta' matul is-sena, il-Papa jrid jagħtiha din il-laqta. Kelma ta' Alla takkumpanjana f'kull żmien, anka fl-iktar żmien ordinarju ta' matul is-sena. Imma hemm iktar. Il-Papa wkoll isemmi f'din l-ittra illi it-tielet ħadd matul is-sena li fis-sena 2020 se jkun is-26 ta' Jannar jiġi eżatt wara l-festa tal-sejħa u l-missjoni li Alla jagħti lil San Pawl, lil Sawl, fit-triq ta' Damasku, fejn jiltaqa' ma' Ġesu irxoxt, jurih li huwa l-ben Alla, il-Messija li ġie salva lil kulħadd, biex San Pawl isir il-missjonarju mhux biss tal-Lud imma speċjalment tal-Ġentili, tal-Pagani. Mela l-fatt li jiġi wara din il-festa ta' dan l-Apostlu kbir tal-ġnus, tal-Ġentili, tal-Pagani, allura jfisser li l-kelma ta' Alla tista' takkumpanjana wkoll l-Evanġelju, l-kelma ta' Alla, it-tħabbira tal-aħbar it-tajba, tista' takkumpanjana wkoll f'din il-missjoni ta' evanġelizzazzjoni li aħna nwasslu il-kelma ta' Alla, ir-rieda ta' Alla propju lil kulħadd, lil ġnus kollha. Imma wkoll is-26 ta' Jannar jiġi wkoll feluq il-ġimgħa illi l-Knisja tiċċelebra ma' knejjes oħra, knejjes insara, il-ġimgħa ta' talb għall-laqda tal-knejjes insara. U dan ifisser illi dan il-jum huwa jum importanti ħafna, u l-Papa jridu jkun jum importanti ħafna biex il-kelma ta' Alla takkumpanja wkoll lil-ġemat li jemmnu lil-knejjes Kristjani, anka jekk mhumiex fiħdan l-istess rit, biex ikunu jistgħu huma stess jaslu għall-laqda, jaslu għall-unità.
It-tielet ħadd ta' matul is-sena huwa jum importanti ħafna u l-fatt li aħna se niċċelebraw dan il-jum bħala jum il-kelma t'Alla, bħala jum solenni jixtiequ jkun il-Papa, ifisser illi irid jagħti lill-kelma t'Alla importanza kbira għalina l-koll illi ngħixu l-fidi Kristjana tagħna, fidi Nisranija tagħna. Mela barra milli huwa żmien ordinarju dan it-tielet ħadd, imma wkoll żmien ekumeniku meta il-knejjes jitolbu biktar intensità, biktar qawwa għall-għaqda fosthom. Din l-ittra apostolika l-Papa semmija Aperuit Illis, nafu d-dokumenti tal-Knisja normalment huma meħudin mill-ewwel żewġ kelmiet li bidihom jibdew id-dokumenti kollha. Aperuit Illis huwa l-kliem Latin, żewġ kelmiet bil-Latin, illi nsibu fil-Evanġelju ta' San Luqa, eżatt wara ir-rakkont ta' meta Ġesu jiltaqa' mad-dixxipli ta' Emmaus, imbagħad Ġesu jmur f'nofs id-dixxipli l-oħra miġbura f'Ġerusalemm fejn imbagħad irritornaw iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus, u hemmhekk jiftħilhom moħħhom Aperuit Illis jiftaħ il-moħħ tagħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Jgħidilna il-vers 45 tal-kapitlu 24 ta' San Luqa, jiftħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura, biex jifhmu l-kelma t'Alla. X'jifhmu? X'kienu se jifhmu bħalma fehmu id-dixxipli ta' Emmaus, iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus? Se jifhmu li dak kollu li Alla qal fit-Testament il-Qadim fil-Skrittura Ludija, li dak iż-żmien kienet l-unika skrittura Bibbja li kienet għadha inkitbet, titkellem propju fuq Ġesu. Il-Testament il-Qadim huwa seba' li jipponta lejn Ġesu, li huwa l-qofol tar-rivelazzjoni ta' Alla. Allura minn dawn iż-żewġ kelmiet li jfakruna f'dan ir-rakkont kemm tad-dixxipli ta' Emmaus u kemm ta' Ġesu wara dan ir-rakkont li jiltaqgħu personalment mal-bqija tad-dixxipli miġbura fil-kamra ta' fuq f'Ġerusalemm, qiegħed jgħidilhom jiena Ġesu Kristu li qomt mill-mewt, li jiena l-qofol tal-wedid kollha li Alla għamel lill-bnedmin, jiena qed niftħilkom għajnejkom, qed niftħilkom qalbkom biex tarfu li jiena l-Messija, li jiena l-Mulej, li jiena s-Salvatur. Il-kapitlu 3 jew il-paragrafu 3 bejn wieħed u ieħor huwa l-iktar paragrafu importanti f'din l-ittra apostolika x'fiha il-Papa propju jwaqqaf dan il-jum bħala jum solenni ta' ċelebrazzjoni, ta' riflessjoni u ta' tixrid tal-kelma ta' Alla. Mela l-ewwel nett il-Papa jixtieq li dan il-jum ma jkunx jum sempliċement ieħor fil-kalendarju, ma jkun jum solenni. U allura bħala inizjattiva biex toħroġ din is-solennità ta' dan il-jum, u allura s-solennità il-qawwa l-kobor tal-kelma t'Alla, huwa l-inizjattiva hija li f'dan il-jum tiġi intronizzata propju mill-isfijiet, mill-kappellani, mill-saċerdoti, fl-assembleja, fil-ġabra, fil-laqat liturġiċi il-Bibja nnifisha li tiġi titpoġġa fuq it-tron bħala biex ngħidu hekk is-sultana tal-poplu miġbur biex ifaħħar lil Alla fil-liturġija. Mela l-ewwel solenni billi tiġi intronizzata propju il-Bibja. U jum solenni mbagħad għaliex ikun hemm enfasi fuq il-proklamazzjoni. Jekk jien għandi l-isbaħ ktieb fid-dinja, imma jibqa' dejjem magħluq, ħadd ma jista' jkun jaf x'fih. Allura barra li inqisu il-kelma t'Alla, allura nintronizzawha, nagħmluha fuq it-tron biex tkun id-dawl tagħna fil-ħajja u fil-mixja tagħna lejn Alla, irridu wkoll nieħdu l-impenn li nipproklamawha, inħabbruha. Barra minn hekk, il-Papa jissuġġerixxi f'dan il-paragrafu 3 tal-Littra Apostolika illi tingħata importanza iżjed lil dawk li jħabbru il-kelma t'Alla u jħabbruha qed ngħidu bħalma huma l-letturi pereżempju, anzi il-Papa jissuġġerixxi illi f'dak il-mument jingħata l-mandat lil dawk li jħabbru l-kelma waqt il-liturġija, lill-letturi.
bi preparazzjoni naturalment, imma tingħata importanza lil dan il-ministeru ta' xuħud minna li jservu lill-komunità, lill-laqda liturġika propju billi jħabbru ixandru il-kelma ta' Alla. Il-Papa wkoll jgħid mela mhux biss ċelebrazzjoni, mhux biss riflessjoni permezz tal-omelija, permezz tal-istudju qabel, permezz ta' xandiru tħabbir tajjeb, jgħid ukoll li dan il-jum għandu jkun ukoll ikun hemm enfasi fuq it-tixrid tal-kelma tal-Alla. Allura naturalment l-ewwel nett bit-tixrid tal-Bibja materjali, tal-kotba tal-Bibja jew xi parti minnhom lill-komunitajiet li jemmnu. Barra minn hekk, barra mill-rit tal-letturi, barra mill-tqassim u x-xandir u t-tixrid tal-kelma tal-Alla miktuba, jingħata enfasi wkoll li talb ibbażat fuq l-iskrittura, fuq il-Bibja. U l-Papa naturalment isemmi il-metodu antik ħafna imma li għadda mill-prova ta' żmien tal-lezzjo divina. Qari attent fil-fidi tal-kelma ta' Alla. Allura l-Papa hekk f'din l-ittra apostolika jenfasizza propju dawn il-momenti, l-importanza tal-omelija, l-importanza tax-xandir, imma wkoll l-importanza tal-iskrittura waqt is-sagramenti. U b'sagramenti maħniex ngħidu biss il-Quddisa, jekk il-kelma tal-Alla takkumpanja timxi ma' dawk li se jirċievu s-sagramenti, is-sagramenti ma jibqgħux riti maġiċi biss, imma isiru momenti, strumenti fidejn Alla u fidejn il-Knisja għal konversjoni radikali u impenn tan-nisrani li jemmen f'Alla. U l-Papa mbagħad jiffoka iżjed li fost l-inizjattivi kollha ta' tħabbir, ta' proklamazzjoni tal-kelma tal-Alla hemm l-omelija. L-omelija jgħid il-Papa anke f'dan id-dokument, imma anke f'dokumenti oħra bħal pereżempju il-dokument li ħareġ u stess il-Papa Franġisku dwar l-evangelizzazzjoni l-ġdida, jgħid li l-omelija trid tkun frott ta' talb minn min jagħmilha. Allura tas saċerdoti jew djakni li jagħmluha. Frott ta' talb naturalment lill-Ispirtu Santu. Biex l-omeliji ma jkunux biss sempliċement nerġa' ngħid dak li ikun ingħad tħabbar anzi fil-qari tal-liturġija, imma tkun kif dik il-kelma li tħabbret lill-assembleja lill-ġemgħa fil-liturġija tiġi applikata allura kif tolqotni il-kelma tal-Alla li tħabbret lili. Inkella l-Papa jgħid jista' jkun li naqgħu fil-fundamentaliżmu, nieħdu l-ittra tal-kelma biss fil-xandir li tkun ix-xandret u nibqgħu magħha. Imma l-omelija tkun l-applikazzjoni ta' dik il-kelma li tħabbret. Biex ngħid hekk u nżid xi ħaġa jiena ngħid bħalma għamel Ġesu meta kien fis-sinagoga ta' Nażaret, illi jgħid din l-iskrittura, dan it-tħabbir tal-kelma li għadha kemm tħabbret lilkom, seħħet illum fija waqt li intom qegħdin tisimgħu. Allura bħalma pereżempju fil-Ġenesi Alla qal isir id-dawl jew ikun id-dawl u d-dawl sar bħalma Alla jgħid u jiġi fis-seħħ dak li jgħidu jew inkella bħalma jgħid Iżajja il-kelma tiegħi ma toħroġ minn fommi u terġa' lura għandi mingħajr ma tagħmel dak li batta tagħmel, hekk ukoll il-kelma tal-Alla meta titħabbar, meta tixxandar iktar u iktar fil-kuntest tal-liturġija, hemmhekk ikun qiegħed iseħħ dak li Alla jkun qed jgħid lill-poplu tiegħu. L-omelija għandha dan l-iskop u għandu jkollha dan l-iskop. Il-Papa jagħmel xi ħaġa ftit sorprendenti wkoll f'din l-ittra apostolika u jieqaf ftit fuq l-importanza tar-rwol tax-xogħol tal-Ispirtu Santu fit-tħabbir tal-kelma tal-Alla, anzi fil-kuntest kollu tal-kelma tal-Alla, u jgħid jekk ma jkunx l-Ispirtu Santu li jagħtiha l-laħam, jagħtiha l-ħajja, il-kelma tal-Alla tibqa' kliem miktub fuq il-karti.
Imma l-kelma tal-Alla tkun il-fanal li takkompanja lil dak li jemmen, lil min jemmen. Mela l-Ispirtu Santu huwa dak li jagħti l-ħajja lill-kelma miktuba biex issir propju l-kelma ta' Alla. L-aħħar ftit momenti ta' din l-ittra apostolika, il-Papa jgħid il-kelma tal-Alla mbagħad trid tieħu il-prattika. Trid issir ħajja propju fil-ħajja ta' dawk li jemmnu. Billi jgħid naqbdu l-kelma tal-Alla dawk li jemmnu, aħna li nemmnu, naqbdu l-kelma tal-Alla u nagħtuha l-ħajja fopri taħnina. Rridu niftakru li pereżempju fil-Testament il-Qadim fil-ktieb ta' Nehemija, il-kapitlu 8, hemm mument importanti ħafna fejn jinstab il-ktieb tal-kelma tal-Alla, tal-Bibja, fit-tempju imwaqqa u imġarraf. Wara illi il-Lut li kien baqa' mill-eżilju reġgħu lura biex jerġgħu jibnu t-tempju, Nehemija li kien il-gvernatur tal-Lut li baqa' fl-Art Imqazza, flimkien ma' Eżra is-saċerdot, isibu dan il-ktieb tal-Bibja, jaqrawh lil dawk li kienu qudiemhom, reġgħu lura mill-eżilju, jispjegawh permezz tal-Leviti lil x'qiegħed jgħid anke għaliex il-Lut ma baqgħux jafu il-ludi minħabba t-taħlit li kienu tħaltu ma' popli oħra fl-eżilju, l-Leviti jispjegaw qishom jagħmlu l-omelija lil dawk li kienu qudiemhom, imma mbagħad Eżra is-saċerdot jagħmel xi ħaġa kbira ħafna u importanti ħafna u jgħid issa morru lura. Ifirħu u ħudu gost li l-kelma tal-Alla il-Bibja reġgħet ġiet fi ħdankom. Imma wkoll għatu minn dak li għandkom lil dawk li ma setgħux ikunu magħna. U b'dan il-mod Eżra dan fit-Testament il-Qadim kien qiegħed jgħid il-kelma tal-Alla, frott tal-kelma tal-Alla hija l-ħniena, il-karità. U l-Papa jistedinna nagħmlu l-istess f'din l-ittra apostolika li fiha iwaqqaf il-jum tal-kelma tal-Alla fit-tielet ħadd ta' matul is-sena.